a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Qegħdin fil-preżenza tal-Mulej Ġesu u nitolbuh bil-kliem tas-Salm aħseb fija Mulej bis-salvazzjoni tiegħek. Għalhekk ngħidulu ħenna lina Mulej għax dnibna kontra tiegħek, urim lilna Mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, Inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna wlied id-dawl, għamel li qatt iżjed ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażen. Imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Sara laħqet l-għomor ta' 127 sena. Dawn kienu snin ta' ħajjet Sara. U mietet Sara f'Kirjat Arba li Hebron fl-art ta' Kana. Abram daħal jagħmel il-vistu għal Sara u jibkija. Imbagħad Abram qam minn quddiem il-mejta u mar ikellem lill-ulied Set u qalilhom: Jien qiegħed ngħix magħkom ta' barrani u frustier. Għatuni li jkolli l-qabar magħkom u nidfen il-mejta tiegħi minn qudiemi. Wara dan imbagħad Abram difen lil Sara martu fl-art tal-għalqa ta' Mekfala bi Sweet Memri li hi Hebron fl-art ta' Kana. Abram kien xieħ u mdaħħal fi żmien u l-mulej kien birku f'kollox. U Abram qal lill-qaddej tiegħu li xieħ f'daru li kien jieħodlu ħsieb ta' kull ma kellu: Għamel idek taħt ċoftejja u nġalek taħlifli bil-mulej Alla tas-sema u l-art li ma tieħux mara għal ibni mill-bniet tal-Kananin li jien qiegħed nagħmar f'nofshom, imma tmur farti u għand niesi u hu minn hemm mara għal ibni Iżak. U l-qaddej wieġeb: U jekk il-mara ma tkunx trid tiġi miegħi f'din l-art, ikolli nerġa' nieħu lill-ibnek fl-art minna int ħriġt? U Abram wieġeb: Qis li ma tieħux lill-ibni hemmhekk, il-mulej Alla fis-smewiet li ħadni minn dar missieri u minn art welidi u kellimni u ħallifli u qalli: Lil nislek nagħti din l-art, jibgħat l-anġlu tiegħu quddiemek
u inti hu mara għal ibni minnem. U jekk il-mara ma tkunx trid tiġi miegħek, int tkun maħlul minn din il-ħalfa tiegħi, biss lill-ibni teħdux hemmhekk. Wara ħafna żmien, Iżak kien mar bil Laħoroj għax kien joqgħod fl-art tan-Negeb. U Iżak kien ħareġ jisriħ fir-raba għal ħabta ta' filgħaxija u refa' għajnejh u ħares u l-ġimna resqin. U Rebekka refet għajnejja u rat lil Iżak u niżlet minn fuq il-ġemel u qalet lil qaddej: minnu dak ir-raġel li ġej fir-raba jiltaqa' magħna. U weġiba l-qaddej: dak sidi, u qabdet l-istar u tagħtih bih. U l-qaddej qal lil Iżak kull ma kien għamel. U Iżak daħħalha fl-għarix ta' Sara ommu u ħa ir-Rebekka u saret martu u ħabba. U hekk tfarraġ Iżak wara l-mewt ta' ommu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb, għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Min jista' jsemmi l-emejjel kbar tal-mulej jew isemma t-tifħir tiegħu kollu. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Ħieni min jimxi bidritt, min jagħmel dejjem is-sewwa. Ftakar fija mulej f'imħabtek għal poplu tiegħek. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Aħseb fija bis-salvazzjoni tiegħek biex nara l-ġid tal-magħżulin tiegħek, biex nifraħ għal feħ ta' ġensek u niftaħar mal-poplu ta' wirtek. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi kien jismu Mattew. Ejja warajja, qallu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif qatandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u midinbin u għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. Meta raw dan il-Fariżej qalu lid-dixxipli: għaliex jiekol mal-pubblikani u l-midinbin li mallem tagħkom? U semagħhom u qal: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mela morru tgħallmu xi ġifieri ħniena rrid u mhux sagrifiċċju, għax mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil midinbin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ġesu jgħid lil kull wieħed u waħda minna: jiena ġejt għal min b'xi mod qed iħossu ħażin. Jiena ġejt biex inkun viċin għal dawk kollha li mhumiex sew. Għandna din il-ġrajja fejn Ġesu iħares lejn
Mattew. U l-ħarsa mimlija mħabba bidlet il-qalb ta' Mattew minn persuna li kien moħħu fl-affarijiet materjali u kien anki ma jinkwetax li jkun korrott basta idaħħal fil-but, għal persuna illi l-imħabba ta' Ġesu saret tfisser fejqan fil-qalb tiegħu. Mattew kien min għalih li qiegħed sew, imma fil-fond ta' qalbu kien jaf li mhuwiex sew. U l-kol kemm aħna f'xi mod jew ieħor maħniex sew. Għandna diversi frażijiet fil-qari tal-lum illi jitkellmu dwar dbatijiet differenti. Mid-dbatija ta' Abram li għadu kemm tilef lil martu, għad-dbatija ta' Iżak li tilef lil ommu, għall-inkwiet ta' Abram li lanqas għandu qabar fejn jitfen lil martu, għal dawk li huma ħatja fil-Vanġelu l-Pubblikani u l-Midinbin, għal dawk li ipaxbxu fuqhom in-nies ħażin bħal Mattew, il-kol kemm aħna inġorru id-dbatija tagħna. U Ġesu jgħidilna jgħidlek jien ġejt għalik li m'intix sew. U l-ħarsa ta' mħabba tiegħu u forsi ta' min hekk matul din il-ġurnata nippruvaw narfu kif qed iħares lejna l-Mulej Ġesu, kif qed iħares lejja bħalissa il-Mulej Ġesu. Il-ħarsa ta' mħabba tiegħu tiftaħ mod ġentili imma b'mod deċiżiv il-qalb tiegħi, tistidinni għal dan biex jiena nitfa' ħarsti fuqu u nilqa' l-imħabba u l-ħniena tiegħu. U din bil-mod il-mod tibdel il-qalb tiegħi. Għax il-Mulej Ġesu ħniena ġie joffri. U l-qalb tiegħi issir iżjed ħanina. Il-qalb tiegħi timpjega ruħha iżjed u iżjed fli tgħin takkumpanja, tisma' tinkoraġġixxi lill-oħrajn. Għaliex meta ma nkunux sew, il-kol kemm aħna għandna tentazzjoni li nitħassru lilna nfusna. Imma l-Mulej Ġesu b'imħabbtu jgħinna nżommu qlubna miftuħa biex inkunu nistgħu nuru ħniena mal-oħrajn. L-imħabba li joffri lilna nikkomunikawha lil dawk ta' madwarna. Ejjew nofru bil-qalb u bil-ferħ it-talb tagħna lill-Missier Qaddis tagħna tas-sema. Missier Qaddis nitolbuk għall-Knisja, nitolbuk b'mod partikolari għall-Knisja li hi f'Malta, nitolbuk biex b'modi differenti aħna nofru id-duwa tal-imħabba u l-ħniena tiegħek lil kulħadd nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Missier Qaddis għaż-żgħażagħ tagħna, nitolbuk biex inti turihom kemm huma prezzjużi f'għajnejk u tgħinhom jarfu fil-qalb tagħhom is-sejħa li inti qed tagħmlilhom, sejħa li tiftaħ il-qlub tagħhom għall-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Missier Qaddis għal dawk kollha li jħossu li l-ħajja tagħhom bla tama, għal dawk kollha li jħossuhom tassew imdejqa u mhux maħbuba. Ipprovdilhom persuni illi jagħtuhom xhieda ta' mħabbtek nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nofrulek ukoll il-morda tagħna, nofrulek dawk kollha li għaddejjin minn tbatija kbira. Nitolbuk Missier Qaddis għatihom il-faraġġ li għandhom bżonn.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nofrulek ukoll Missier Qaddis lil eżis tagħna li mietu u lil dawk kollha li mietu minsija. Nitolbuk fil-ħnina tiegħek ilqaħħom il-koll fi ħdanek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Namlu t-talbiet personali tagħna fis-skiet ta' qalbna. U nofru t-talb tagħna lill-Alla l-Missier bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti li dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla, inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u nirringrazzjaw lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti joġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna, għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli. U b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, Ożanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, Alla u Omna Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu bil-qalb il-kliem li tagħna Ġesu innifsu. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, intet lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-mulej Ġesu, il-ħaruf Talla, li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-iħla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejja.
kien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Mbierek ruħ tiegħi il-mulej b'qalbi kollha mbierek l-isem qaddis tiegħu. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnilek u li biha tqarbilna. Ħalli li naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku l-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna. Eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn
tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u oroq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobża ta' kuljum għatina llum, għaffirna dnubietna, bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dejni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfirna dnubietna, bħalma nafru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dejni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna. Eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw it-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfirna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna,
għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkontemplaw ir-raba' misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfirna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkontemplaw il-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfirna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja l-ewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nittniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wit ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum aħfirna dnubietna, għal ma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eterna Alla, ħenna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna għalina, Spirtu qaddis Alla, ħenna għalina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Omm ta' Kristu, itlob għalina, Omm il-Knisja, itlob għalina, Omm tal-ħnina, itlob għalina, Omm tal-grazzja talla, itlob għalina, Omm u xebba, itlob għalina, Omm it-tama, itlob għalina, Omm li żjed safja, itlob għalina, Omm li żjed nadifa, itlob għalina, Omm bla teba, itlob għalina, Omm li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Omm tal-aġeb, itlob għalina, Omm tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna, itlob għalina, Omm ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob
għalina. Mera tal-Qdusija, Itlob għalina. Tron tal-Er, Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. Amara ta' kull tieba, Itlob għalina. Warda mistika, Itlob għalina. Torri ta' David, Itlob għalina. Torri ta' Lavorju, Itlob għalina. Dar ta' Deb, Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida, Itlob għalina. Bib tas-sema, Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. Saħħa tal-morda, Itlob għalina. Ken tal-midinbin, Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. Faraġġ tal-imni ktin, Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna għalina. itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Krist. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka il-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla, fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.